Ta' kull sena bosta temi jiddominaw l-aħbarijiet ta' kuljum, dawn ivarjaw minn dawk li jikkonċernaw il-politika, il-kultura u l-isport fost l-oħrajn. Madankollu l-kronika tibqa' tema li kull darba li tfetx aktar tiddomina fl-ewwel parti tal-bulettini tal-aħbarijiet minħabba l-importanza li ġġorr, dan speċjalment f'każ ta' inċidenti li waslu għal fatalitajiet. L-2021 ma kienitx eċċezzjoni. F'dan is-servizz se tingħata ħarsa lejn 12 l-inċident partikolari li waslu għal fatalitajiet sfortunati. L-ewwel każ sfortunat għal din is-sena seħħ fit-12 ta' Marzu. Amerikan ta' 59 sena tilef ħajtu wara li tfixkel fit-taraġġ b'riżultat li waqa'. L-inċident traġiku seħħ l-ħabta ta' twiedja ta' flaxija fi blokka f'Bisraħ Don Mawrungwanes l-Isla. Fit-18 ta' April Malta kellha l-ewwel fatalità fit-toroq għas-sena 2021. Dan kien Julian Spiteri li fl-età tenera ta' 19-il sena tilef ħajtu wara li l-karozza li kien qed isuq baqgħet dieħla f'siġra fit-triq l-infetti fl-Imdina. Miegħu fil-karozza tat-T Volkswagen kien hemm passiġġier li għandu wkoll 19-il sena. Huwa kien ġarrab ġrieħi gravi. Ix-xhur sajfin f'Malta magħrufin tant tal-baħar u li jġibu magħhom eluf ta' turisti fis-sena wkoll ħallew fatalità. Fil-fatt li xhur wara l-ewwel fatalità fl-Isla, Ingliż ta' 62 sena ittella mill-baħar mejjed f'Buġibba. Huwa ttella mill-baħar viċin l-Akwarju Nazzjonali f'Buġibba għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar. Dakinhar l-ewwel investigazzjonijiet urew li r-raġel waqt li kien fuq il-blat għal xi raġuni tilef il-bilanċ u waqa' ġol baħar. Inċident sfortunat ieħor kien dak ta' 22 ta' Awwissu li ħassat il-ħajja tar-raġel ta' 32 sena mill-Venezwela. Dakinhar fis-6 ta' filgħodu fl-inħawi tal-qroq fl-Imsida, ir-raġel waqa' minoli ta' madwar 3 sulari għal ġobitħa f'residenza privata. Huwa tilef ħajtu kawża tal-ġrieħi li ġarrab l-għada it-tnejn filgħodu fl-Isptar Mater Dei. Fid-9 ta' Settembru mara oħra tilfet ħajjitha fil-Gżira wara li ntlaqtet minn mutur għal ħabta ta' 2:15 ta' filgħodu fit-triq ix-Xatt. Hija allegatament ittajret minn raġel ta' 43 sena residenti Ħażebbuġ. Fl-14 ta' Novembru Tunezina ta' 30 sena tilfet ħajjitha f'inċident ta' traffiku fix-Xemxija. Hija ntlaqtet minn karozza tal-għamla Mercedes-Benz fit-tela tax-Xemxija. Sfortunatament hija ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Inċident ta' traffiku ieħor fl-2021 li żgur baqa' mnaqqax fil-memorja ta' ħafna kien dak li ħasset il-ħajja ta' Ismael Grima ta' 21 sena minn San Ġiljan. Kien propju fis-sigħat bikrin ta' filgħodu tas-Sibt 20 ta' Novembru fi triq il-Kunsill tal-Ewropa f'Ħalluqa li l-karozza ta' Grima tal-għamla BMW 320 CD Sport tilfet il-kontroll, ħabtet f'ħajt tas-sejjeħ u spiċċat farqa fil-qrib. Dakinhar One News li kien l-ewwel fuq il-post u li osserva l-investigazzjonijiet anke minn esperti tal-qorti kien infurmat li Grima flimkien ma' tfajla li kienet passiġġiera miegħu u li ġarbet ġrieħi serji mal-impatt spiċċaw barra mill-karozza falqa fil-qrib. Għal-funeral ta' Grima ftit jiem wara kienu attendew għexieren ta' persuni fosthom żgħażagħ hekk kif iċċelebraw il-ħajja tiegħu u ddeskrivewh bħala żagħżugħ maħbub minn ħafna. Jum qabel il-funeral ta' Grima f'każ separat ġie rrappurtat nieqes Danilo Skolari ta' 42 sena. Ftit jiem wara propju fis-26 ta' Novembru kien instab il-katavru tiegħu qrib fil-Fla. Wara investigazzjonijiet li saru, irriżulta li dakinhar li Skolari kien irrappurtat nieqes huwa kien qed jodos fl-inħawi tal-Port Ħieles f'Birzebbuġa. 4 ijiem qabel il-miliet aħbar oħra li ħasdet lil ħafna kienet propju dik tal-mewt ta' Amadou Sewane. Ir-raġel mill-Gambja ta' 46 sena kien involut f'inċident ikraħ waqt li kien qiegħed jagħmel xogħol ta' manutenzjoni f'tank fejn jinħażen il-fjuwil f'Ħassabtan, limiti ta' ħalaxa. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li r-raġel tilef ħajtu wara li nqabad bejn saqaf ta' tank u l-kabina ta' cherry picker li kien fiha, b'riżultat li spiċċa mafeċ. Fis-27 ta' Diċembru għal ħabta tas-6:15 ta' flaxija, raġel ta' 30 sena minn Birkirkara wkoll tilef ħajtu wara li allegatament waqa' minuli mill-ġnien ta' Hastings fil-Belt huwa kien ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Fl-aħħar nett inċident li nissel sens ta' dieqa f'qalb ħafna u li ġab dieqa fi żmien ta' festi f'pajjiżna kien dak li involva lit-tabib Dr. Victor Calvania fit-28 ta' Diċembru.
Calvania li huwa wkoll il-President ta' Puttino Cares u konsulent ta' tfal morda bil-kanċer kien qed jiġri bħala parti mit-taħriġ fiżiku li jagħmel meta ntlaqat minn karozza tat-tip Mazda Demio misjuqa minn raġel ta' 31 sena minn San Pawl il-Baħar. Calvania ta' 63 sena mill-Musta iddaħħal l-isptar u għal xi ħin it-triq ingħalqet għat-traffiku.